Ilkom. Illum it-tlieta fl-ottava tal-Għid. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Illum ejjew nitolbu biex aħna li qed niċċelebraw ir-rebħa tal-ħajja fuq il-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu narfu niddefendu l-ħajja f'kull ċirkostanza. Nitolbu flimkien mal-Arċisqof matul din il-Qudiesa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħutijiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħniena. Int li ħadt il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna, Kristu ħniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' teħodna ant il-Missier, mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Eben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti salvajtna bil-misteru tal-Għid. Wettaq lil poplu tiegħek f'dan il-jum u f'dan id-don qaddis biex issa li kiseb ħelsien sħiħ jaħabbrek għal dak il-għena tas-sema li t-tama tiegħu qiegħda tferħu fuq l-art. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50 Pietru qal lin-nies tal-Ludija: ħajkun jaf żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra: L-aħwa x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom: Indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu d-don tal-Ispirtu Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dawk kollha li huma fil-bogħod, dawk kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tom xhieda u issihom billi qalilhom: Salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Alleluja, alleluja, alleluja. Sewwa il-kelma tal-mulej kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tjieba tal-mulej mimlija l-art. Alleluja, alleluja, alleluja. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tjieba tiegħu biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Alleluja, alleluja, alleluja. Ruħna tixxenna għal mulej
u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħadd tkun mulej it-tjiba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Sekwenza. Ħajjollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għid għax feda l-ħaruf in-naġġ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesù reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qamsit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Ejdilna Marija, ħabbrilna fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu li rxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa, il-liżar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih ittamajt. Maru il-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. U nemnu li llum Kristu rxoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan, ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Marija baqgħet il-barra mill-qabar, tibki. Kif kienet qiegħda tibki tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli lebsin l-abjad bil-qiegħda, wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu l-ġisem ta' Ġesù. Huma qalula, Mara, għalfejn qiegħda tibki? Iwieġbet, għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qeduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesù wieqaf iżda ma ntebħitx li kien Ġesù. Ġesù qalilha, Mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu, Sinjur, jekk ħadtu inti minn hawn, għajdli fejn qiegħtu u jiena nġibu lura. Ġesù sejħilha, Marja. I daret u qaltlu bil-ludi Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesù qalilha, la tmissnix għax għadni ma tlajtx għand il-missier, imma mur għand ħuti u għajdilhom li se nitla' għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxipli u tagħthom l-aħbar. Rajt lill-mulej u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej. it-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. L-anġli u anke Ġesù l-ġardinar fid-dialogu tagħhom ma' Marija ta' Magdala isejħula sempliċement Mara. U jagħmlula din il-mistoqsija kemm l-anġli u kemm Ġesù l-ġardinar. Mara, għalfejn qiegħda tibki? Id-domanda hija domanda ironika. L-anġli u Ġesù l-ġardinar jafu ir-risposta. Jafu li qiegħda tibki il-mewt sa' Ġesù u issa trauma oħra il-fatt li il-katavru ta' Ġesù m'għadux fil-qabar. Fil-fatt li l-anġli tgħidilhom ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qeduh. Lil Ġesù l-ġardinar tgħidlu jekk ħadtu inti minn hawn għejdli fejn qedtu u jiena nġibu lura.
L-interess tagħha hija fil-katavru ta' Ġesu. Ma tistax tifhem li l-kliem tal-mulej f'dan il-mument straordinarju seta' tassew iseħħ. Imma malli tisma' l-isem tagħha taraf lill-mulej. Ġesu li sa dak il-ħin għalija kien il-ġardinar isejħilha b'isimha Marjam. Rabbuni jiġifieri Mgħallem. L-istin tagħha hija li tħadnu u Ġesu jgħidilha la tmissnix għax għadni ma tlajtx għand il-missier. Mbagħad jgħidilha kliem tant eżiż għalina. Mur għand ħuti u għajdilhom li se nitla għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Jgħidilna ħuti u kienet jgħidilha biex tindirizza lid-dixxipli l-apostli kelli fil-maġġor parti tagħhom kienu abbandunawh u telquh. Isejħilna ħutu. Kien diġà ħaffrilna fuq is-salib dawk il-kelmiet eżiż aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ma kienx biss qiegħed jgħid għal min salbu, imma anke għal min telqu, għal min abbandunah, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Kien jifhem ukoll il-biża' kemm jagħmel affarijiet korroħ fuq il-qalb u l-moħħ tal-bniedem. Imma jsejħilna ħutu. Għaliex bil-qawmien u bil-mewt u l-qawmien tiegħu irrikonċiljana bejnietna u mal-missier. Se nitla għand missieri u missierkom. Ma jgħidx missierna għax Alla l-missier m'għandux l-istess paternità tagħna kif għandu ta' Ġesu. Ġesu huwa liben imnissel minn dejjem. Aħna ulied adottivi. Il-paternità ta' Alla fuqna hija differenti minn dik il-paternità li għandu fuq Ġesu. Missieri u missierkom. Alla tiegħi u Alla tagħkom. Ejjew f'dan il-jum kbir li huwa ta' 7 ijiem, din l-ottava tal-Għid, nitolbu li missier Ġesu ikun missierna. Alla ta' Ġesu ikun Alla tagħna. U jew nilqgħu l-aħbar ta' din il-mara magħżula biex tkun l-evanġelista tal-qawmien, dik li twassal l-aħbar it-tajba tal-qawmien. Rajt lill-mulej. Fid-dawl ta' din il-kelma ta' Alla, ejjew nitolbu il-grazzja li aħna nilqgħu id-don tal-paternità ta' Alla. Li Alla lina jkun tassew missier bħalma għallimna nitolbu Ġesu fit-talba li tagħna. Imma la għandna missier wieħed aħna l-koll aħwa. Kemm jekk ninsabu fuq l-art qawwin u sħaħ, kemm jekk ninsabu fl-isptarijiet morda, kemm jekk ninsabu f'xi laqxa fuq il-Baħar Mediterran. Aħna l-koll aħwa, aħna għandna l-istess missier. Ejjew nitolbu għal dawk ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. U nitolbu biex aħna dejjem ikollna qalb tal-laħam għal kulħadd u qalb tal-ġebel għal ħadd, ġid lil kulħadd, deni lil ħadd.
Ejjew nselmu lil Marija Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U tagħtina l-grazzja li ngħixu ta' veru ulidek u ta' veru waħwa bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-mombit jingħata sehem fi natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fi natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li niedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej Neħżu niti u dnub tiegħi neħħi. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-ġid tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen mulej għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek. Agħtiha l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalat u tasal għall-lejna ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżoħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja, bil-mewt tiegħek qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-feħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej u twajjeb magħna l-koll. Intur il-ħna tiegħek mal-bnedmin kollha. Irrodulek ħajlu n-net għal-ibnek Ġesu Kristu Sidna u waslinna l-bxara tajba ta' ħajja ġdida bla tmiem fil-glorja miegħek. U mexa qudiemna biex b'ħafna emil ta' mħabba jurina triq li minna għandna ngħaddu biex naslu għal din il-ħajja. U issa Ġesu sejħinna biex ninġabru hawn flimkien għax iridna nagħmlu dak li darba għamelu. Missier maħbub qaddis dan il-ħobs u dan l-imbit biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. U fil-lejl qabel miet għalina fl-aħħar ikla mad-dixxipli tiegħu ħal ħobs radlek il-ħajr qasmu taħulhom u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll ħall-kalċi mimli-imbit radlek il-ħajr taħli d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk missier qaddis qegħdin quddiemek biex bil-ferħ niftakru dak kollu li Ġesu għamel biex isalvana. Dan is-sagrifiċċju qaddis li uħalla lill-Knisja tiegħu aħna nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Missier qaddis li inti fis-smewwiet, il-qana għandek flimkien ma' ibnek il-għażiż. U ħal-mewt minn rajħa lina, inti qajjimtu mill-imwiet. U Ġesu llum jgħix miegħek fis-sema, iżda hu qiegħed magħna wkoll. Fl-aħħar ta' żmien għandu jiġi fil-glorja u fis-saltna tiegħu ma jkunx hemm aktar min ibati l-faqar, min jibki, min ikun imdejjaq. Missier qaddis inti sejjaħtilna biex mimlijin bil-ferħ li jagħti l-Ispiritu Santu minn fuq dan l-altar nitqarbnu bil-ġisem ta' Kristu. Għamel li bil-qawwa ta' dan l-ikel tas-sema noġbuk dejjem aktar minn jum għal ieħor. Ftakar mulej fil-Papa Franġisku fija għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, fl-is of Joseph li qed jgħinni, fl-is of Mario u fl-isfijiet l-oħra kollha. Għamel li qlub l-insara jimtlew b'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja biex iwassluh lil bnedmin kollha li huma mdejqin. Lilna l-koll għatina li mal-Verġni Mqazza Marija Ommalla, mal-Arus tagħha San Ġusepp u mal-Qaddisin kollha, meta jasal il-waqt inkunu ma' Kristu fis-sema ħanoqogħdu miegħek għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, it-talba li permezz tagħha narfu lil Alla bħala missierna u ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni meħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Il-ġisem quddiem ta' Kristu.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox int tajt lill-familja tiegħek il-grazzja kollha tal-Magħmudija. Agħti widen għat-talb tagħna u għamel li qlubna jitħejjew tajjeb biex ikun jistoqilna lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Imbierku lil mulej, irroddu ħajr lil Alla. Nadurawk o Ġesu mberkuk għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja meta ssitna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru mil tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru mil tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu dan għal-wiet ta' dmuħ. E'mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlopalina qaddisom Malla, skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier etern Alla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spirtu qaddis Alla, Trinità qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-grazzja ta' Alla, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om muxebba, Om bla teba, Om li tistħoq l-imħabba, Om tal-aġeb, Om tal-parir it-tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, xebba kollu kaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rabta l-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. U Alla li rrid li ma' tħabbira tal-anġlu li ben tiegħek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija,
Għatina nitolbuk li ninlinna li nistqarruha Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja itlob għalina. San Pawl missierna itlob għalina. San Publiu itlob għalina. San George Preka itlob għalina. Beatu Nazio Falzon itlob għalina. Beata Adeodata Pisani itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek jitluh glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Intemmu hawnhekk dan il-ħin ta' talb mill-Kurja tal-Arċisqof, infakkarkom li din ix-xandira ser tiġi mtennija il-lejla fil-5:30 fuq TVM2 fil-waqt li f'kull ħin tal-ġurnata tistgħu issegwu mill-ġdid il-Quddisa u r-Rużarju fuq il-website tal-Arċiddijoċesi ta' Malta www.knisja.mt.
Fuq l-istess website fis-sezzjoni għal riżorsi diġitali ta' Talb Soter tistgħu issibu wkoll it-talba tal-Via Lucis li hija talba speċjali għall-Ajt. Nhar ta' Ħadd minn nhar il-Ħadd li ġej, il-Ħadd tal-Ħniena Divina, ser inkunu qed inxandru qudiesa bil-Malti fid-9:30 ta' filgħodu u qudiesa bl-Ingliż fis-6:30 ta' filgħaxija. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu u kull filgħodu mit-tnejn sal-Ħadd fid-9:30. Grazzi tal-attenzjoni u nsellmilkom.